Bil-proposta li preżenta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech il-ġimgħa li għaddiet biex ma tibqax issir inġustizzja ma' min ibih il-units ġenerati minn sorsi notfa ta' enerġija lil Enemalta se jgawdu madwar 25,000 familja. Dan kif minn informazzjoni li kiseb Net News jirriżulta li bħalissa huma madwar 25,000 il-familji li fis-snin li għaddew investew f'pannelli fotovoltaiċi biex jifrankaw il-flus bil-provvista tal-enerġija għal djarhom. Fl-2010 gvern imexxi mill-Partit Nazzjonalista kien nieda diversi skemi li minnhom gawdew eluf ta' familji wara li rċivew sussidji biex jagħmlu dan l-investiment. Fl-istess żmien kienet nediet l-iskema magħrufa bħala feed-in tariff li bija l-familja seta' tbieħ il-units li ma tkunx użat lill-Enemalta. Madankollu, fitmem il-kontratti li l-familji kienu għamlu mal-Gvern Nazzjonalista, fl-aħħar snin dawn kienu qed jispiċċaw vittmi ta' inġustizzja fil-prezzijiet li qed iħallsu għal kull unit li jbijaw lill-Enemalta meta mqabbel ma' kemm l-Enemalta ddaħħal għal dak l-istess unit. U għalhekk li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ippreżenta l-proposta li se tissarraf biss fġid għal poplu Malti u għawċi kollu. Aħna qegħdin nipproponu li dawk in-nies li jispiċċalhom il-kuntratt u allura jibdew jitħallsu biss 7 ċentesmi u nofs għal units li jiġġeneraw għaliex aħna natu każ u aħna nirrikonoxxu l-investimenti li jagħmlu anke qegħdin jgħinu biex l-arja tibqa' nadifa qed jiġġeneraw units minn enerġija alternattiva, aħna qegħdin ngħidulhom illi huma se jkunu qegħdin jitħallsu taħt Gvern Nazzjonalista mill-inqas minn flok 7 cents 5 mill-inqas 10 cents 5 għal kull unit li jiġġeneraw. Se jkollna aktar proposti f'din id-direzzjoni bla dubju dawk li għadhom il-kuntratt li għadhom jieħdu 15, 20 jew 22 ċentesmu dawk jibqgħu jitħallsu bir-rata fissa illi huma qegħdin jitħallsu. X'in jerġa' mbagħad jieqaf jew jonqos dak l-ammont l-inqas ammont ħajkun skont il-proposta tagħna 10 cents 5. Bil-proposta tiegħu il-Partit Nazzjonalista qed jittama li ma' żmien ikunu aktar il-familji li jażlu li jinvestu biex l-arja ta' madwarna tkun aktar nadifa. Bl-istess sieb il-ħadd Bernard Grech nieda proposta oħra fis-settur tal-enerġija kif spjega li Gvern Nazzjonalista se jraħħas b'20% it-tariffa ta' matul il-lejl biex wieħed jiċċarġja l-karozza elettrika tiegħu. Minn flok 13 cents inti se tħallas 10 cents 5. 10 ċentesmi u nofs taħt Gvern Nazzjonalista. Dan ifisser traħħis ta' 20% fuq ir-rata li inti qed tħallas illum. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li l-partit immexxi minnu se jkompli jaħdem fuq aktar proposti biex il-poplu Malti u għawċi kollu ikollu verament l-orħos kontijiet u l-aktar arja nadifa possibbli.